Surbrej, għazzhafna tal-li il-għajtna L Għadħan għazzali l-għansi tal-li ġejta unek, għal-li ġewaw ta' unura lija, il-li fl-ħarnet tuħroċ il-verita ta' dakollu fil-pajis. Għax ma' jistax nipqa' nżom min minn da' xsar l-kolla li għeziru, dal-għalajiet u għideb li għezir bil-Partijt Nazjonalista. Surbrej, tiċtatina da' xejn rendu konz ta' minn u għal-Fred Brej u l-involvement tijaw fil-Partijt Nazjonalista. Għadħan niftakarni minn ċkuniti da' ta tiverżaj. Konti siħibt fil-Zaza, fil u daj min dem kell l-karga ma l-Partit Nazjonalista. Baramnek u koll kont anki kandidat fil-76 u Lituan, li konti kontestaj zaħu U baramnek konti koll baramne fl-eskutif tal-Partit nazzjonalista U baramnek kell u koll bosti kargi fil-Partit, u...

Iġvini, iġġġelek għallur ta' l-switch? Iġġġelek il-li jinti mus-sempliciment fiskiet ta' darek ta' mill-Partit Nazjonalista? jew tiet titlaq mill-Partit Nazjonalista? u t-ifotaħħal ħatiħor? Imma u koll li din lajta tijak ta' għamela koll publika. Iġġġelek li ta' din il-qabza? Dan il-li nissopordi, tulda l-ħarraċa s-snin, mikke milu għem Lorenz Gonzi. Sinċerament, etenajlek. Il-Partit Nazjonalista, il nafina taħt l-administrazzjoni kem ta' Boċ u ta' kien totalment partijt differenti. Illum il pn sar partijt tal-klika. Ma dak il partit l nafjena juħsib il-tal-klika u tal-poplu malti il-koll kem u minsi. U jena ma saċna Barra minnek fil-partijt nazjonista jem ħafna u ħafna naqasijiet. Jena l-aktar oġiet l-għandija l-qalbi, sinċeramente min dem ħdimt u kajta l ħaddim jena, u l-ħaddim huwa min ta’ qalbi. Meta nara dan il-xol li jtjinata l-lum il-ġunata, xol prekarijat, xol la kondizjoni t-taċej, illi, tik eżempi, per eżempi, u għandek il-security guards, għandek cleaners, u ħafna ħafna f-industri uħra. Dan u ħaddima jtjiġi un-piegati, bil pagi verament baxi. U da dan għatwagġa l qalbi, għalix ma jidli xina l-ħandi għandu jistmatek. U barra minnek nix xina jilla kukoll. Fejn umma dal-20.000 impik ġdijt illi għatjedu li jina taw. Barra minnek li xina jilla kukoll il-Damarko, il il-Mario Damarko. Fejn dal-20.000 impik fil-industrija ta' turizmu Jekk iddu għudu daw rissa,

Kun daħka vera med fiċi poplu kollu, għal daħkin kollu għideb sfaċċat. Illum, il-pozizjoni tal-ħaddim, illum, metam qabla maħ snin ilu? kif taħseb il-lija? Jina nara il-li min suna l-luħra dijem sejra l-lar. Min ma xej. tini eżempi ta' kif marra l-lar? Għadix dari il-pigi kienu kollu full-timers. Il-lum iġunata, kol maħitin hollu ma kolla part-timers. Xo ta' satejn u t-letzijat. Bosta minnom u koll. Għadani jisajgħu bħala ħaddima, ta' ta' full time, jizjon kalli modut pala ħaddim, għax firro, sesta bosta, għat bosta, kem lu kemm kem lu kandu, kem uħarra fabriki, et jina tal-lu min pjik ta' satejt bis, ta' metta verramenti kollon fi bżon, u l-kumplament, bye bye. Surbrej, inti li li l-akħar elezzjoni Ġenerali li votajt l-partit nazjonalista, allura votajt li Lorenz Gonzi. Lorenz Gonzi jissaw kollet jirġi jikontesta li l-elezzjoni ġenerali. Gonzi ta' għab l elezzjoni ġenerali huwa differenti min Gonzi ta' din l-elezzjoni ġenerali? biex jenajd l-ekin il-li nissoporti, kelli kidaxie wahda ta' tama il-li fos la' faris sejnin imbidlu. Iżda flok bidlu marru għal ħafna u ħafna għar. U għal da' dinija, hija l vera ta' t-wħadġiħta qalb, il-li 52 sena nazjonalist u vera ment kon nazjonalist tif il-li għajf dil-estremita. Iżda waħda nistanajtjena, il-li se jkun ta' unura lija din id-darba għal dil-elezzjoni.

Kullu ahmar, u kullu blu, u kullu rek, u kullu... Daw l ahmerijiet Aħna l-koll kem maħna maħodin flimkien, aħna l-koll kem maħna mal u u il anki jan fat meetings għandu the dritt bħala Pħalla poplu maħdi, mux bħala kullu għabjati u ahmarjon kalla blu,